Att. A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-qoddisa tal-lum immexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Fl-isem Ġesu nagħtikom il-għodba tajba u l-ġurnata tajba. Jalla din il-ġurnata tkun opportunità oħra biex inħallu dan Ġesu jkunu li mexxina matula biex itina d-dawl ħa narfu x'inhu tajjeb, x'inhu taġid u x'nistgħu nagħmlu għal ħaddieħor. Ejjew għalhekk niftħu qalbna dan Ġesu li qiegħed magħna, li jixtieq jiltaqa' magħna, ejjew aħna wkoll inħalluh jidħol fil-qalb tagħna. Ejjew għalhekk ngħidu grazzi lil Alla li tagħna dan ir-rigal ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Nitolbuh jgħinna ħalli ngħixu ħajja tajba, ħajja qaddisa. U jew ukoll nitolbuh jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoqilna li inti tagħmmar fina bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-Littra ta' San Ġagbu Apostlu. Ħini il-bniedem li jistabar fit-tiġrib, għax wara li jkun qeleb it-tiġrib jaqlaq il-kuruna tal-ħajja lil mulej wieħed lil dawk li jħobbuh. U waqt li tkunu mġarbin, araw li ħadd ma jgħid Alla qiegħed iġarrabni, għax Alla ma jistax jiġġarrab għal ħażin u anqas mhu se jġarrab lil ħadd. Għax kull bniedem imġarrab jinġibed u jitħajjar mill-passjoni tiegħu stess. Imbagħad il-passjoni meta tnissel tilet id-dnub u id-dnub meta jilħaq il-milja tiegħu iġib il-mewt. La titqarqux aħwa eżistijaj. Kull ħaġa tajba li tingħata u kull don perfett jiġi mis-sema, jinżel mingħand il-Missier, lajn tad-dawl li fih ma hemm ebda tibdil u anqas del ta' tidwir. Għaxritu wilidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejja tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Ngħidu flimkien ħin il-bniedem li jintwidbu mulej. Flimkien ħin il-bniedem li jintwidbu mulej. Ħin il-bniedem li jintwidbu mulej li tgħallmu l-liġi tiegħek biex isserħu f'jiem il-għawġ. Flimkien ħin il-bniedem li jintwidbu mulej. Għax il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu, ma jħallix il-poplu il-wirt tiegħu, għax il-ħaq jerġa' jsir bil-ġustizzja u fuqu jimxu dawk kollha ta' qalb safja. Flimkien ħin il-bniedem li jintwidbu mulej. Biżżejjed ngħid qiegħed jiżloq riġli biex tjubitek mulej tweżinni. Meta joktor lem ġo qalbi il-faraġ tiegħek jennili ruħi. Flimkien ħin il-bniedem li jintwidbu mulej. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieru jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, id-dixxipli insew jieħdu l-ħobż u ma kellhomx li f'ħobża waħda magħhom fid-dajsa. Ġesu wissihom u qalilhom, iftħu għajnejkom u qogħdu attenti mill-ħmira tal-Fariżej u mill-ħmira ta' Erodi. U ma bdew jgħidu bejniethom, dan għax m'għandniex ħobż qed jgħid hekk. U Ġesu nduna u qalilhom, x'intkom tgħidu bejnietkom li m'għandkomx ħobż? Għadkom ma ntbaħħtux u ma fimtux? X'ebusija ta' ras għandkom? Għandkom għajnejn u ma tarawx, għandkom il-widnejn u ma tisimgħux. Ma tiftakrux meta qassamt il-5 ħobżiet bejn 5,000 ruħ, kemm il-qoffa ġbartu mimlijin bil-bċejjeċ li kien fadal? Qalulu 12. Meta qassamt is-7 ħobżiet bejn 4,000 ruħ, kemm il-qoffa ġbartu bil-bċejjeċ li kien fadal? Qalulu 7. U għadkom ma fimtux qalilhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Nħoss li kemm grazzja kbira aħna li nagħtu dan l-ispazju lill-Alla fil-ħajja tagħna, speċjalment permezz ta' din qudiesa ta' kuljum. Kemm grazzja kbira li l-iktar parti l-ewwel waħda li hija importanti ħafna hija din il-kelma tal-Alla. Illa li il-kelma tal-Alla jidawla l-ħajja tagħna. Dan Alla li jixtieq jidħol fid-dialogu magħna u jiftħilna għajnejna għal dak li hu tajjeb. Fil-fatt illum interessanti qed naraw l-ewwel qarif ta' San Ġagbu fejn dan l-Apostlu għandu din littra fejn huwa prattiku ħafna fil-pariri tiegħu. Hawnhekk illum jitkellem fuq ħaġa li tant ngħaddu minnha aħna. Illa li aħna l-avolja nfittxu lil Ġesu, l-avolja lil Alla nżommuh bħala l-missier tagħna, però aħna
ukoll ngħaddu minn ħajja tagħna kemm is-sabiħ, kemm id-diffiċli u kemm l-ikraħ. U aħna wkoll ngħaddu mit-tiġrib tagħna, mid-diffikultajiet tagħna, mill-problemi tagħna, mill-lawġ tagħna. Però sabiħ li hawnhekk San Ġakob qed jgħidilna ħin il-bniedem li jistabar fit-tiġrib. Għax wara li jkun għeleb it-tiġrib jaqla l-kuruna tal-ħajja. U din hija esperjenza li ngħaddu minnha wkoll u għalhekk San Ġakob qed iħeġġiġna u jagħmlilna kuraġġ kemm aħna ma rridux naqtaw qalbna quddiem it-tiġrib tal-ħajja. Huwa parti mill-ħajja. U għalhekk kif qalu stess anki wara ma rridx indur lejn Alla u qisni bħalma ġieli jiġrilna, naħseb li Alla nsieni, naħseb li warrabni, ngħid għax ngħix tajjeb, mhux veru hekk. Mhux għax Alla ma jħobbnix, anzi għax jiena bħal ħadd ieħor irrid ngħaddi mis-sitwazzjonijiet tiegħi. Ħafna qaddisin, Abraham, Mosè, ħafna qaddisin u qaddisin oħra li jgħixu anki iktar viċin tagħna. Għaddew mit-tiġrib tagħhom, imma fl-istess ħin ma jfissirx li Alla ma jħobbhomx, anzi għax hemmhekk orew iktar xiġifieri huma li jħobbu lil Alla. U jiena f'dawk il-mumenti ta' tiġrib u għal-mumenti fejn jiena il-fedeltà tiegħi lejh tibqa' sħiħa. X'Alla ħares jiena nħobb lil Alla għax jagħmilli kollox dritt, kollox pjanat, kollox sabiħ mingħajr problemi. Is-sabiħ tiegħi tal-ħajja tiegħi huwa li ngħaddim it-tiġrib bħalma għaddew ħafna minn ħutna l-qaddisin li safrew il-martirju bħalma ħafna insara li għadhom qed ibatu sal-lum anki biex jistqarru l-fidi tagħhom. Però s-sabiħ tal-ħajja tagħhom hija li fit-tiġrib kienu kapaċi jibqgħu jemmnu f'din l-imħabba tal-Alla u jafdaw fih u fil-qawwa tiegħu. U dik hija l-grazzja li aħna meta ngħaddu mit-tiġrib, u di waħda mill-affarijiet li nara jien anke bħala saċerdot, speċjalment meta tara l-marit, pereżempju, meta tara nies li għaddew minn ċertu sitwazzjonijiet. Fil-fatt, il-fatt li dawn ikunu qed ipoġġu ħajjithom falla, tiskanta x'differenza, kemm tagħmel differenza, x'qawwa jkollokx dak li ngħidulu bil-Malti il-moral, x'moral ikollok, anke fit-tbatija, u toħroġ lil ħaġa u tidher ċara. Tara d-differenza bejn marit li Alla mhux qiegħed fil-ħajja tiegħu u l-marit li qed ipoġġi ħajtu fil-imħabba tal-Alla. X'differenza, x'kuraġġ. U għalhekk hemm grazzja kbira li jiena jkolli lil Alla fil-ħajja tiegħi ħalli jiena nkun kapaċi fil-ħajja tiegħi kemm is-sabiħ, kemm id-diffiċli u kemm l-ikraħ inkun kapaċi nfendih u nibqa' sod fil-mixja tiegħi fit-tajjeb. U għalhekk hemm grazzja kbira wkoll li jiena s-sabiħ li nisma' lil Alla u nifmu għaliex ħafna drabi aħna tiskanta anki dejjem isnardu xi ħaġa iktar. Illum indunajtu fil-Vanġelu Ġesu bil-paċenzja kollha. Qed ikellimhom fuq il-ħobs, mhux fuq il-ħobs materjali imma fl-istess ħin dawn qalu llum ħobża waħda qasalna biex niklu issa fuq dajsa ma' 400 nies. U Ġesu kellu joqgħod ifakkarhom għalilhom ħanina l-fett tikkonfondu. Jiena qassamt 5 ħobżiet ma' 5,000 u 7 ħobżiet ma' 4,000, possibbli ma temnux. Għalfejn dil-qalb jibsa li kull darba iskom tiddubitaw li jiena nista' nkun verament l-għajnuna tagħkom fil-ħajja tagħkom. U ħafna drabi din tiġrilna wkoll aħna. Kemm il-darba aħna fiċ-ċirkustanzi tagħna dejjem irridu xi prova oħra, dejjem irridu xi sinjal ieħor, dejjem irridu naraw li Alla jagħtina xi ħaġa oħra. U ma nemnux li verament f'dak li tagħna, f'dak li għaddejna minnu, naraw aħna il-ġrajiet tal-Lut fl-Antik Testament. Kull darba jagħmel miraklu magħhom u miraklu kbir bħal meta feraq il-baħar biex għaddew minn nofsu u dejjem jiddubitaw, ma jemnux fih, u dejjem jaqtaw qalbhom, u dejjem irdu xi ħaġa oħra. U aħna l-istess ħafna drabi jiġrilna. Di m'għamnux biżejjed li Alla jħobbna li jixtieqilna l-ġid u niftakru fil-ġrajiet li nkunu għaddejna minnhom biex Alla verament żamna fl-imħabba tiegħu. Din hija l-grazzja ħuti li nkunu mal-Alla, l-grazzja li kemm fit-tiġrib kapaċi bl-għajnuna tiegħu ikonna l-qawwa biex ngħixuh anki s-salib tagħna, anki dak il-moment bħalma għadda Ġesu minnu, għalkemm Ġesu anki l-missieru qallu għax bħala bniedem ħass li d-batija kienet ġejja u talbu biex ma jkunx hemmhekk, però mbagħad meta fehem li d-batija hija parti minn dik l-imħabba li jurid juri għall-umanità, aċċetta bil-qalb minn Alla u taħ il-qawwa biex anki jmut fuq is-salib. U l-istess anki kemm hu faħanx li aħna ma nindunawx li fil-ħajja tagħna Alla qed isegwina, qed jimxi magħna. U ħafna drabi jien niftakar meta kien hemm dak il-poster, kienu żmien kienu hawn posters hekk u vera kienu jpoġġuhom fis-swali anki tal-irtiri tal-dan, u kien hemm poster li kienet
il-ramel tal-xatt il-baħar. U kien hemm 4 passi fuqu, 4 passi. Ġifieri 2 u 2. U mbagħad f'mument minnhom kien hemm 2 biss passi, u mbagħad f'mument ieħor kien hemm 4 passi. U dan min kien induna li meta kien hemm 2 passi kienu mumenti ta' tbatija. U fil-mumenti ta' 4 passi kienu il-passi normali. U dan għallu speċi ħallejtni waħdi. Għallu jien kont qed infendi fit-tbatija waħdi. U Alla fl-imħabba tiegħu għallu ibni. Għallu meta hemm iż-żewġ passi, għallu kont jien li qed nerfak. Il-passi kienu tiegħi. Imma kont jien li qed nerfak biex inti tkompli timxi fit-tbatija tiegħek. Din hija s-sabiħ tal-imħabba tal-Allina. Ejjew nafdaw iktar fih, ejjew nħallu lilu nimexxina fil-ħajja tagħna ħalli jkunu li jtina l-qawwa verament naraw iseħħu mirakli sbieħ fil-ħajja tagħna ta' fejn lanqas it-tiġrib mu kapaċi jifridna minn din l-esperjenza sabiħa tal-imħabba tal-Alla. Jekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Nitolbu mulejja l-kull min dal-għodu għammu ġuħ, batut, marit, inkwitat, biex inti molejti jaqaf miegħu. Tagħtih l-għajnuna li għandu bżonn u l-paċi fil-qalb tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li dal-għodu marru fuq il-postijiet tax-xogħol tagħhom biex tagħtihom l-għajnuna kollha li għandhom bżonn u tħarishom minn kull ħsara kemm fir-ruħ u kemm fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li għadnilhom li se nitolbu għalihom, nitolbuk mulej li tagħtihom din l-għajnuna li għandhom bżonn u l-barka tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja. Għati l-grazzja mulej li l-mexxija tal-ġnus ikollhom rida tajba li jfittxu soluzzjonijiet ta' paċi ħalli l-bnedmin ma jibqgħux ibatu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-eżis mejtin tagħna. Ismana nitolbuk mulej. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, dawl ta' dejjem jiddililhom jistruħu fis-slim. Amen. Nitolbu l-Madonna tieħu ħsiebna u tħarisna matul din il-ġurnata. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tloparina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu sarina x-xorb ta' roħ. Imbirek Alla li aħna u li Alla tagħna u l-imbit ma' qudiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li qegħdin nofrulek. Għaddafna u li meżuriti u bid-nobti. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mill-idejk is-sakrifiċċji għat-tifħir u glorja ta' ismu għartiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna u ġġeddidna u ġib il-premju ta' dejjem lilna l-koll li nagħmlu bil-qalb ir-rieda tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddisa Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien ngħidulek grazzi.
Għat li xejn ma teħtieġ it-tifkir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni tagħna permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin, aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal ħobs radlek il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex jorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxeret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dalli għandna fostna huwa Ġesu li bentalla li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sehem il-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għaqada fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet, is-saċerdoti reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u li mamdin kollha. Ftakar mulej fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda fil-familji tagħna. Ftakar fil-eżis mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għatilna wkoll il-wird tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jimpoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla li huwa l-missier tagħna u li jħobbna u jieħu ħsiebna. Ejjew ngħidu t-talba li għallimna Ġesu. Bissiena li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-nubitna bħalma naffru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tibu u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u maħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Noffru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħasen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lu nnifsu bimħabba f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna Mulej b'dan l-ikel tas-sema. Nitolbuk li dejjem nixtiequ dan l-ikel li bih ngħixu tas-sew bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nbierku lill-Mulej. Irroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċiddijoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċiddijoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u natu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma talbtana ħlesina ofmana, glorja l-Missier u l-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma uri li inti jomna lik isma talbtana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-inferno. Kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien ta' Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Bissierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobsa ta' kuljum atina llum, għafrina d-dubitna bħalma nafri l-menuħa tiegħalina. U la daħanix fi tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja għall-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma urina li inti jomna lik isma talbtana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu ġie marbut ma' kolonna u msawwad.
Missierna li inti fis-smawijiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għafrina d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u li daħalni fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santisma urini li inti jomna lik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubit neħlisna minna tal-fen u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija meta l-sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Sirna li inti fis-smawijiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għaffirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina. La daħalni fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu.
kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima uri li inti jomna lik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna, u Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nara tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu ġie mobbi bl-ewda tas-salib. Bissierna li inti fis-smawijiet titqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema jgħidu fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafna d-dubitna bħalma naħfru l-binuħa tiegħalina. La daħanix fi tiġrib iżda l-islam id-denja. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Glorja għal-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima uri li inti jomna lik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna, u Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna eħlisna min-nara tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija, meta l-Sidna Ġesu salbuh fuq salib u wara 3 sigħat ta' agonija fuq u miet. Missierna li inti fis-smawijiet titqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgħidu fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħanix fi tiġrib iżda l-islam id-denja. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, b'grazza mlija l-mulej miegħek imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, b'grazza mlija l-mulej miegħek imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u ta' matana. Slima għalik li kinajtu li xaħna turufnatu li tefa, li lek nitnedu aħna nikpu nofu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ija mela fukata tagħna dawwalina u krejnieti tal-ħnina, u rina wara dan it-turufnament, il-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisom Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa. Bissirna li jinti fis-smewit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semejt u fl-art. Ħobżna ta' kull-jum matina l-lum, għafirna d-nubitna bħalma naħfir minuħa tijalina. Radaħani fi tiġrib izdaħlisna mid-denja. Slima għalik Marija, bil-grazza li għal-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jidrilhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missir etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om bil-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta Malla. Itlob għalina. Mela tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Tori ta' David. Itlob għalina. Tori ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultan tal-anġli. Itlob għalina. Sultan tal-patriarki. Itlob għalina. Sultan tal-profeti. Itlob għalina. Sultan tal-apostli. Itlob għalina. Sultan tal-martri. Itlob għalina. Sultan tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultan tal-verġni. Itlob għalina. Sultan tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultan am nistamla l-ewwel ħtija. Itlob għalina. Sultan am tella s-sema. Itlob għalina. Sultan tal-Rosarju mqaddis. Itlob għalina. Sultan tal-paċi. Itlob għalina. Sultana li tejna fil-ħajja tagħna itlob għalina. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Aħfirna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina Qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. Bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżan Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema.
itfa' bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-libru, fik Marija tqedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja, taqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastjan Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missiena, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Kolbu u Alla f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu firu Alla u firu bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbiru Malla Marija Santisma, imbirka l-mqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Ġusepp Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.